l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. B'investiment ta' 250,000 euro, il-Gvern xtara l-każin ta' Marija Reġina fil-Marsa li kien friskju biex bekk din saret is-sit proprjetà li nxtrat mill-Gvern sabiex tiġi salvata mir-riskju serju ta' żgumbrament. Dan fil-waqt li l-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti jinsabu b'konvenju sabiex jinxtraw 6 oħra. Sissa diġà ġew salvati każini f'Ħattart fil-Kalkara f'Birkirkara f'Raħal Ġdid u f'Taslima. B'kollox il-Gvern huwa mistenni li investi total ta' 19 miljun euro fix-xiri ta' 12 proprjetà. Il-Ministru Owen Bonnici spjega kif il-Gvern ħal inizjattiva biex isalva dawn is-soċjetajiet mużikali li huma s-sisin tal-festa Maltija f'kull komunità. Dik li l-Gvern xtara proprjetà oħra li fiha hemm soċjetà mużikali din id-darba soċjetà mużikali Marija Reġina tal-Marsa biex bekk l-ammont ta' proprjetajiet li l-Gvern xtara huma 6 u hemm 6 proprjetajiet oħra li qegħdin fuq konvenju. Aħna qed nagħmlu dan ix-xogħol kollu għax irridu li l-Festi Maltin ikomplu jimxu l qudiem. Il-President ta' dan il-każin Eltin Tewma qal kif is-soċjetà issa għandha serħan il-moħħ li mhux se tispiċċa mingħajr każin. Nistgħu ngħidu li dal-każin għandu serħan tal-moħħ li jista' jibqa' ġol proprjetà mixtrija mill-Gvern u l-gera tintħallas bil-Gvern kif huwa miftijem. Minnaħa tiegħu id-direttura l-affarijiet korporattivi tal-Kunsill Malti għall-Arti, Erik Fenek Testa, tenna li dan l-investiment u biss wieħed minn sensiela ta' passi li ttieħdu biex jiġi assigurat li l-identità u tradizzjonijiet Maltin jibqgħu ħajjin.